Meta nitkellmu fuq il-ħtieġa ta' negozju u relazzjonijiet kummerċjali mal-Asja, f'moħħ ħafna tiġi l-ewwel iċ-Ċina. Però l-Kamra tal-Kummerċ Maltija mhijiex tillimita l-viżjoni tagħha għal dan il-pajjiż. Hemm ukoll il-Ġappun, pajjiż li r-relazzjoni ta' Malta miegħu tmur lura madwar 50 sena. Iżda għalli ġej tista' tissaħħaħ ferm iktar. L-ambaxxatur Malti għal dan il-pajjiż fisser kif it-tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna jista' jattira wkoll investiment minn dan il-pajjiż. Il-Ġappuniżi jħobbu ħafna informazzjoni, allura jkunu up to date dejjem xi qed jiġri. Xi kultant naħsbu li ma jafux imma naħseb ikunu jafu aktar minna xi kultant. F'dan il-każ tal-pajjiż jafu li l-ekonomija sejra tajba, jafu li hawn klima ta' investiment tajba wkoll. Iħobbu wkoll il-fatt li għandna l-lingwa uffiċjali hija l-Ingliż, li għandna wkoll l-euro bħala munita li tagħmilna wkoll parti mis-suq Ewropew. Minkejja li huma ftit il-Maltin li jgħixu fil-Ġappun, ix-xewqa hija li n-negozjanti Maltin jiftħu n-negozji tagħhom hemm ukoll. Dan għaliex il-pajjiż fl-Asja tal-Lvant joffri għadd ta' opportunitajiet. Residenti Maltin ġol Ġappun ma tantx hemm, in-numru huwa żgħir ħafna. Imma dawk li hemm hemmhekk jew qegħdin l-iktar fis-settur tal-edukazzjoni fejn jgħallmu l-Ingliż u kif ukoll qegħdin ma' xi kumpaniji Ġappuniżi li naf fl-IT ġifieri f'dawk is-setturi. Waqt konferenza dwar is-suġġett il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Anton Borg qal li laqat ta' dan it-tip diġà saru ma' pajjiżi oħra u ħallew il-frott mixtieq. Fatt aħna għandna business councils f'areas regions, pereżempju għandna North African Business Council, għandna l-Middle East Business Council. Turkish kien attiv ħafna, Turkish Maltese Business Council, għadna kemm kellna viżita aħna Turkija morna Istanbul bi grupp ta' kumpaniji, l-reazzjoni kienet pożittiva ħafna. Il-konferenza ġiet indirizzata mill-Ministru għall-Ekonomija u l-Investiment Chris Cardona li esprima x-xewqa tal-Gvern Malti li jkun hemm possibilità ta' negozju bejn iż-żewġ pajjiżi u jinfetħu niċeġ ekonomiċi ġodda f'pajjiżna. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin George Vella tkellem dwar kif Malta u l-Ġappun mhux biss jistgħu jsaħħu l-opportunitajiet ekonomiċi iżda anke dawk kulturali.